Il-Parlament Ewropew qed jinsisti li l-Gvern Soċjalista Malti jagħmel numru ta' bidliet importanti f'dak li għandu x'jaqsam mas-saltna ta' dritt u l-protezzjoni tal-ġurnalisti u biex dawn isiru issa. Dan fid-dawl tal-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia kif ukoll każijiet ta' korruzzjoni u ħasil ta' flus li implikaw nies fl-ogħla livelli tal-Gvern. Ir-riżoluzzjoni b'numru ta' rakkomandazzjonijiet lil gvernijiet ta' Malta u ta' Slovakkja ġiet approvata b'maġġoranza kbira bi 398 MPs jivvutaw favur waqt illi 85 biss ivvutaw kontra. Il-maġġoranza tal-MPs soċjalisti wkoll ivvutaw favur dawn ir-rakkomandazzjonijiet. Speċifikament ir-riżoluzzjoni tinsisti li l-Gvern Soċjalista Malti għandu jassigura li ssir inkjesta pubblika fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, jara li l-imħuħ wara dan il-qtil ikunu identifikati u ssir ġustizzja, jimplementa r-rakkomandazzjonijiet kollha tal-Kummissjoni Venezja, itemm il-kampanja ta' mibeda kontra l-familja ta' Daphne Caruana Galizia, jippubblika ir-rapport sħiħ tal-inkjesta maġisterjali ta' Arun Buġejja, jibda investigazzjoni dwar il-Panama Papers u r-rabta bejn 17 Black, Keith Schembri u Konrad Mizzi kif ukoll jieqaf ibih il-passaporti. Dawn huma kollha temi li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ilu jinsisti dwarhom xhur sħaħ fil-Parlament Malti u anke fl-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. L-MPs tal-Partit Nazzjonalista votaw favur din ir-riżoluzzjoni li saret minn grupp ta' ħidma li kien żar Malta u Slovakkja u kellu numru ta' laqat qabel inkitbet din ir-riżoluzzjoni. L-MP Roberta Mezzola kienet tifforma parti minn dan il-grupp ta' ħidma.